Fil-jum tas-Sibt ingħata bidu għall-ewwel votazzjoni tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. In-nies li votaw fil-jum tas-Sibt kienu residenti ta' 23 dar tal-anzjani kif ukoll dawk ir-residenti ta' San Vincenz de Paul. Dawn ivvotaw fir-residenza rispettiva tagħhom. Barra minn hekk dawk il-votanti li fl-24 ta' Mejju se jkunu msifra jew rikoverati fl-isptar ivvotaw fl-istess jum. Dan seta' jsir wara li dawn tal-aħħar applikaw il-Kummissjoni Elettorali b'dikjarazzjoni ġuramentata. Il-votazzjoni tas-Sibt bdiet fis-7 ta' filgħodu u tiġi fit-tmiema fl-10 ta' billejl fis-sala tal-voti fin-Naxxar. Intant mill-ġimgħa d-dieħla d-dokumenti tal-votazzjoni se jinġabru personalment mill-Uffiċċju Elettorali fil-Belt Valletta. Dan minn nhar it-2 sal-24 ta' Mejju mit-8 ta' filgħodu sa' satej ta' wara nofsinhar, imbagħad mit-3 ta' wara nofsinhar sa' 9 ta' filgħaxija. L-aħħar ġurnata li fiha jistgħu jinġabru d-dokumenti tal-votazzjoni huwa l-ħamis 22 ta' Mejju mit-8 ta' filgħodu sa' satej ta' wara nofsinhar, u mbagħad mit-3 ta' wara nofsinhar sa nofs il-lejl. Importanti li biex jinġabar id-dokument tal-votazzjoni trid tkun ippreżentata l-karta tal-identità jew id-dokument tar-residenza.